Kmieni l-ħamis filgħodu kien konfermat li t-tfajla li kienet involuta f'inċident ta' traffiku f'Ħassebbuġ fi 17 ta' Mejju tilfet ħajjitha wara aktar minn 10 tim tissielet bejn ħajja u mewt fl-isptar Mater Dei. Michelle Kulmi li jiem l-imtarfa kellha 32 sena. Dakinhar tal-inċident hi kienet passiġġiera fuq mutur ta' tip Harley Davidson li kien misjuq minn raġel ta' 40 sena residenti Rabat. Kienu ħafna dawk li selmu l-memorja ta' Michelle Kulmi fuq il-medja soċjali fosthom waħda mill-ikbar ħbieb tagħha li ħarset lura lejn bosta memorji sbieħ li kellhom flimkien. Istqarret li ħajjitha mhux se tkun l-istess mingħajr Michelle. Il-ħabta li kawża tagħha tilfet ħajjitha din it-tfajla kienet seħħet fi triq l-imdina f'Ħassebbuġ wara impatt bejn il-mutur u vettura ta' tip Toyota li kienet misjuqa minn raġel ta' 49 sena residenti Ħassabbar. Aktar tard tul il-ġurnata ta' 17 ta' Mejju, il-Pulizija kienet ġiet informata li t-tfajla kienet iddaħlet l-isptar tissielet għal ħajjitha filwaqt li ir-raġel kien ġie ċertifikat li tisofri minn ġrieħi ħfief. Dwar dan il-każ għaddej inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Martin Farrugia filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.